Fid-dawl ta' dak li għaddej bħalissa madwar id-dinja batti ta' intolleranza, xenofobija u razziżmu sfrenat u ċari li hemm żerrija estrema u żbaljata li hemm bżonn tiġi kontrollata permezz ta' passi leġislattivi u edukattivi bilan illi din tiġi eradikata. Sostnu dan il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-Affarijiet Parlamentari David Agius flimkien mal-web tal-Oppożizzjoni Robert Cutajar kif ukoll il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Affarijiet Barranin Carmelo Mifsud Bonnici meta il-ħamis filgħodu ippreżentaw mozzjoni lill-Speaker tal-Kamra Angelo Farrugia sabiex f'pajjiżna fis-27 ta' Jannar ta' kull sena nfakru jum il-memorja magħruf bħala ix-Shoah. Dan huwa l-jum li fih jiġu mfakra l-miljuni ta' persuni lut flimkien ukoll ma' kattoliċi, omosessuali u dawk kollha li ma kinux jaqblu mar-reġim illi nqatlu fil-kampijiet tal-konċentrament nazi-faxxisti li l-ħtija unika tagħhom kienet ir-razza jew l-idejat li jvarjaw mid-dittatura nazzista. Il-Partit Nazzjonalista propona li r-Repubblika ta' Malta tirrikonoxxi uffiċjalment dan il-jum fil-waqt li fil-Kodiċi Kriminali ta' Malta jkun hemm artikolu speċifiku illi jipprojbixxi liġijiet li jkunu jirriflettu xi persekuzzjoni lejn kwalunkwe razza. Ġie propost ukoll li l-jum tal-memorja jkun infakkar fl-iskejjel kif ukoll li jsiru żewġ attivitajiet fuq skala nazzjonali kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex fejn isiru diskorsi u mxandra tifkiriet ta' dan il-perjodu. Dan fil-waqt illi fis-27 ta' Jannar ikun hemm seduta parlamentari dedikata partikolarment għax-Shoah. Dan kollu sabiex dak illi seħħ ma jerġa' jirrepeti ruħu qatt. Intant l-Speaker Angelo Farrugia deskriva din il-mozzjoni bħala waħda importanti u nsista illi jekk dan il-jum jidħol bliġi l-pajjiż ikun qed iwassal messaġġ qawwi kontra dan l-aġir illi xejn ma jġib ġieħ għall-valuri umani tagħna.